Il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda l-prospett tas-sena d-dieħla tal-programm tal-Lifelong Learning li se jinkludi aktar minn 450 kors fuq 72 suġġett differenti. Dwar dan huwa news tkellem ma' Senior Manager tal-Lifelong Learning Christianne Gatt Fenech li elenkat numru ta' korsijiet differenti u ġodda li jinkludi dan il-prospett. Għandna bosta korsijiet ġodda li jinkludu l-Bring Your Own Device, Learning Through Play, Child and Adolescent Development, Gardening u Basic Home Care and Wellbeing. Ġifieri għandna ħafna suġġetti ġodda u Spjegat ukoll kif persuna jista' japplika għal dawn il-korsijiet. Għal dawn it-tip ta' korsis jista' japplika billi jew imur fuq is-sit elettroniku tagħna www.lifelonglearning.gov.mt jew kellha jiġu l-Furjana bejn 8:30 u nofsija f'xi servizzi.gov hubs li għandna madwar Malta u Għawdex u anke fil-konsilli lokali. Hija temmettejt kif f'ħafna istanzi il-Lifelong Learning adattat il-korsijiet tagħha sabiex isiru online. B'hekk min ikun qed jirċievi t-tagħlim ikun jista' jagħmel dan b'iktar flessibilità u kumdità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwan esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan u fakret kif l-2019 11.9% tal-persuni bejn il-25 sena u l-64 sena għażlu li jkomplu jistudjaw. Hemm ħafna opportunitajiet u biex dak li jkun jista' jieħu dan l-opportunitajiet irid ikollu l-kwalifiki u irid ikollu t-taħriġ meħtieġ u aħna dak qed nofruh permezz ukoll anke ta' dawn il-korsijiet li ngħidejna llum.